ġie Malta biex jistudja l-lingwa Ingliża iżda telef ħajtu b'mod mill-aktar traġiku. Stenzel Warner Gohannes Esose, żagħżugħ Ġermaniż ta' 14-il sena, miet wara li waqa' għoli ta' kważi 8 sulari. Iż-żagħżugħ kien qiegħed Malta biex jitgħallem l-Ingliż mal-iskola tal-EF Language School. L-istudenti flimkien ma' oħrajn kienu alloġġjati fil-La Vallette Resort li tinsab fit-triq Dragonara San Ġiljan. Kienu għal-ħabta tal-5-20 tal-4 filgħodu x'kien huwa kien fil-gallerija tal-kamra tiegħu fis-7 sular. Fil-kamra flimkien ma' Esose kien hemm żagħżugħ ieħor li malli ra li sieħbu jaqa' l-isfel beda jgħajjad. L-għajjad ġibet l-attenzjoni tad-diriġenti tal-iskoli li malli ħarġu barra sabu li żagħżugħ sular taħt il-livell ta' triq f'sit ta' kostruzzjoni. Iż-żagħżugħ miet fuq il-post hekk kif sofra ġrieħi f'daru u f'rasu. L-awtopsja se ssir għada filgħodu filwaqt li qed isiru l-arranġamenti sabiex il-ġenituri taż-żagħżugħ Ġermaniż jiġu Malta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija qed jitmexxew minn tad-Distrett ta' San Ġiljan. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Jacqueline Padovani fejn ħatret l-esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta.